Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Missier, nitolbuk tibat l-Ispirtu tiegħek biex jiftilna moħħna ħalli nifhmu l-Iskrittura. Għatina Missier li niltaqgħu miegħek fil-komunitajiet tagħna. Għatina li missulek idejk u riġlejk. Għatina li nisimgħu il-kelma tiegħek ħalli nifhmu dak li Mosè il-profeti qalu fuqek. Għatina li niċċelebraw l-ikla fl-imkien. Imlina bil-ferħ tiegħek. Missier Qaddis, inti taf li kull wieħed u kull waħda minna quddiem ir-realtà tal-fidi tagħna, quddiem il-preżenza tiegħek ħaj. Iqumu fina diversi emozzjonijiet ta' biża', ta' dubji, ta' ħbiel il-moħħ, l-istess emozzjonijiet li ħassew l-Apostli fil-Vanġelu tal-lum. Ejja f'nofsna mulej biex tatina l-paċi. Ejja f'nofsna mulej u xejn ma jkun jonqosna. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien id-dixxipli ta' Emmaus kienu qegħdin itarfu x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfu lil Ġesu fil-qsim tal-ħobs. Kif kienu għadhom jitkellmu, Ġesu innifsu waqaf nofshom u qalilhom isliem għalikom. Huma twerwru bil-biża' għax ħasbu li qegħdin jaraw xi fantasma. Iżda hu qalilhom għaliex tħawwadtu, għaliex dan it-tħassib kollu f'qalbkom. Araw idejja u riġlejja,
jiena hu missuni u ifhmuha li l-Ispirtu m'għandux laħam u għadam bħalma qegħdin taraw li għandi jien. U għaw jgħidilhom dan u rihom idejh u riġlejh. Iżda billi huma fil-ferħ tagħhom kienu għadhom ma jridux jemnu u baqgħu mistaġba qalilhom għandkom xi ħaġa tal-ikel hawn? Huma resqulu qudiemu biċċa ħuta mixwija u hu ħada u kiela qudiemhom. Imbagħad qalilhom: meta kont għadni magħkom qedtilkom dawn il-kelmiet, jeħtieġ li jseħħ kull ma nkiteb fuqi fil-liġi ta' Mosè, fil-profeti u fis-salmi. Imbagħad fetħilhom moħħhom biex jifhmu l-Iskrittura. U qalilhom hekk kien miktub li l-Messija ibati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u li l-indiema għall-maħfra ta' dnubiet tixxandar f'ismu lill-ġnus kollha ibda minn Ġerusalemm. Intom xhud ta' dan. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Il-lejla tajba mela il-Vanġelu li toffrilna l-Knisja llum ikompli dritt wara dak tal-bieraħ wara l-istorja tad-dixxipli ta' Emmaus. U l-bieraħ id-dixxipli ta' Emmaus ħallejnihom sejrin lura lejn Ġerusalemm fejn hemm irrakkontaw dak li ġralhom fit-triq u l-Vanġelu qalilna l-bieraħ illi sabu lid-dixxipli f'Ġerusalemm illi jirrakkontawlhom huma wkoll kif Ġesu der lil xmon. U allura fejn ħallejna l-bieraħ se nitilqu llum. Id-dixxiepli qegħdin jitkellmu flimkien kemm dawk li ġew minn Emmaus, kif ukoll dawk li baqgħu Ġerusalemm qegħdin jitkellmu flimkien fuq il-preżenza ta' Ġesu. Fuq il-preżenza ta' Ġesu fil-ħajja tagħhom, fl-istorja tagħhom. U proprju dak il-ħin waqt li qegħdin jitkellmu flimkien Ġesu innifsu waqaf nofshom jgħidilna l-Vanġelu. U kull darba li jidher Ġesu f'nofs id-dixxipli tiegħu jagħtihom dejjem rigal wieħed, l-ewwel rigal tal-qawmien, isliem għalikom, il-paċi magħkom. Imma huma jitwerwru, huma jibżgħu għax jaħsbu li qegħdin jaraw xi fantasma. Kif dejjem ngħidu, il-Vanġelu hu miktub iva biex jirrakkonta storja. Imma fuq kollox, anzi l-ewwel qabel kollox, u miktub biex jirrakkonta aħbar tajba. Biex iwasslilna illi din il-ġrajja aħna qegħdin fija. Illi din il-ġrajja hija l-ġrajja tagħna. Tgħidu li kif? Kif qegħdin f'din il-ġrajja? X'jiġifieri li jidher Ġesu f'nofsna? Iva, jidher Ġesu f'nofsna. Ħanippruvaw nispjegaw b'mod sempliċi ħafna. Kull darba il-2, 3, dan qalu Ġesu fil-Vanġelu ta' San Mattew, jinġabru f'ismu u jetem f'nofshom. Mhux fiżikament, ma nmissuhx, ma nisimgħuhx, ma narawhx, imma taħt preżenza oħra, imma hija preżenza reali ta' veru, Ġesu jetem f'nofsna. Pereżempju, min imur il-komunità, dan hu s-sens ta' dik li ngħidula ix-sharing, il-kondiviżjoni, dan hu s-sens tagħha. Għalhekk aħna nagħmlu ix-sharing flimkien, naqsmu flimkien ngħidula r-riżonanza, naqsmu flimkien dak li l-kelma Alla tkun qajmet fina jew ġelitna nagħmlu fil-ħajja tagħna ta' kuljum għaliex. Għax propju f'dak il-mument meta aħna qegħdin nitkellmu dwar x'għamel Ġesu fl-istorja ta' kull wieħed u kull waħda minna, propju dak il-mument Ġesu huwa ħaj f'nofsna. Tgħidu li ma narawhx, ma mmissuhx, ma nisimgħuh, imma huwa ħaj, huwa reali, huwa veru, huwa ħaj f'nofsna. U mhux fantasma, x'jiġifieri fantasma? Għaliex id-dixxiepli għalilna l-Vanġelu ħasbu li qegħdin jaraw xi fantasma. U Ġesu biex jurihom li mhux fantasma jgħidilhom missuni
ifmuha li l-Ispiritu m'għandux laħam u għadam. Qegħdin taraw kif qegħdin taraw li għandi jien. U jgħidilhom dan urjhom idejhu riġlejh. Xi fisser allura? Għaliex Ġesu jurihom illi huwa għandu l-laħam u għandu l-għadam, mhux fantasma. Għax jista' jiġri fil-ħajja tagħna illi nipprojettaw il-bżonnijiet tagħna, l-idejat tagħna u nimmaġinaw dak illi fil-fatt aħna nkunu tassew nixtiequ. Dan hu l-fantasma u x'hekk meta aħna nimmaġinaw xi ħaġa, meta aħna jkollna alluċinazzjoni, meta aħna naraw xi ħaġa jew nisimgħu xi ħaġa ħafna drabi ma tkun xajr dak li aħna nkunu nixtiequ nisimgħu u rridu narawh barra, nisimgħuh barra. Jekk daw l-affarijiet jiġru u xek, nidħlu f'dik li ngħidula il-patoloġija u xek, nidħlu fid-diffikultajiet mentali tal-moħħ, fil-mart tal-moħħ. U Ġesu jrid jgħidilhom isma' din mhix fantasija, din mhix immaġinazzjoni tagħkom. Hekk irid jgħidilhom lid-dixxipli u għalhekk jgħidilhom isma' jien reali, jien ta' veru, għalhekk jgħidilhom missuni, jien għandi l-laħam u l-għadam u jurihom idejh u riġlejh. U hawnhekk lilna wkoll irid tgħidilna xi ħaġa importanti ħafna, mo speċjali fid-dinja li qed ngħixu fiha. Id-dinja illi twarrab ir-reliġjon li twarrab il-fidi. Kien hemm ħassieba kbar bħalma kien Feuerbach, bħalma kien Schopenhauer, imbagħad warajh Marx u anki Freud, illi dawn u xek li nista' żmienhom bellowilhom, qalulhom illi l-fidi mhix xajr immaġinazzjoni, l-immaġinazzjoni tal-moħħ tal-bniedem. Allura dak li jien nixtieq u dak li jien irrid nimmaġina li jeżisti ta' veru. Hekk pinġija Freud ir-reliġjon tant li sejħilha l-oppju tal-poplu. Il-poplu tih jemmen u jistordi. Hekk qalilna Freud. Imma Ġesu sa mill-Vanġelu, sa mill-bidu tal-Vanġelu jgħidilna li l-fidi mhix fantasija, mhix immaġinazzjoni. Illi l-fidi tagħna mibnija fuq ir-realtà. U għalkemm aħna mhux bħall-Apostli ma narawx bil-laħam u bl-għadam, imma Ġesu li l-Apostli jidrilhom bil-laħam u l-għadam biex jgħidilhom li huwa esseri reali, ta' veru. Li huwa distint differenti mill-immaġinazzjoni tagħhom, illi mhux frott tal-fantasija tagħhom, imma jetem. U din ir-realtà ta' Ġesu li jetem, għalkemm mhux bil-laħam u bl-għadam, għalkemm ma narawx, għalkemm il-preżenza tiegħu ma taqax taħt is-sensi tal-ġisem tagħna, però hija reali, hija ta' veru, daqskemm kienet ta' veru reali dakinhar li raw id-dixxipli fil-Vanġelu tal-lum. U allura il-fidi tagħna mhix fantasija, il-fidi tagħna hija bbażata fuq ir-realtà. U mhux biss, tant mhix fantasija, tant mhix immaġinazzjoni tal-moħħ, tant mhix projezzjoni ta' dak li nixtiequ jew ta' dak li aħna rridu li Ġesu jgħidilhom missu il-pjagi tiegħi. Araw idejja u riġlejja. Araw it-toqob tal-pjagi tiegħi. Kif nista' mmiss jien il-lowm it-toqob tal-pjagi ta' Ġesu? Kif nista' mmiss il-lowm idejn u riġlejn Ġesu? Biex jien tassew ikolli esperjenza. Imma tassew ikolli esperjenza li Ġesu mhux fantasija, li Ġesu mhux immaġinazzjoni. Tafu kif? Il-lowm, tafu kif? Meta jien immiss l-idejn tal-foqra, meta jien immiss riġlejn tal-batuti, meta jien immiss il-pjagi tan-nies, meta jien inkun ħanejn qalbi tajba, Sammaritan tajjeb ma' minu batut, niltaqa' mal-persuna ta' Ġesu illum. U ibqgħu ċerti illi din li mħabba lejn il-fqejr lejn il-batut teħlisna minn kull tip ta' fantasija fil-fidi. U r-riskju qiegħed hemm tafux. Għalija u għalina l-koll illi ngħix il-fidi bħala fantasija ta' moħħi, bħala il-paċi li tant nixtieq,
bħala soddisfazzjon tax-xewqat l-iktar profondi tiegħi meta jien inkun kuntent waħdi b'dak li nemmen, meta jien ma nagħtix każ tal-batut, meta jien ma nagħtix każ tal-fqejr, meta jien ma nmexx riġlejn u l-idejn ta' min qiegħed ibati. Dakinhar iva, dakinhar ikollu raġun Freud u jkollu raġun Schopenhauer illi l-fidi issir biss, tispiċċa biss fantasija tal-moħħ. U li l-Ġesu verament namlu fantasma, namlu xi ħaġa ta' moħħi, idea ta' moħħi. Imma Ġesu mhux idea ta' moħħi, Ġesu reali. Dak li intom tagħmlu ma riżar wieħed fost fħuti ma minu bil-ġoħ, minu bil-ħaġġ, mal-barrani, dak tagħmluh miegħi. Hekk aħna nafu illi kemm is-sitwazzjoni li qed ngħixu fiha, kif ukoll l-umanità tagħna, il-bniedem, u għalhekk mhux fantasija l-fidi, mhux fantasija, mhux immaġinazzjoni ta' moħħi l-fidi biex nilqa' lil barran li qiegħed fuq il-baħar, mhux xi ħaġa li nixtieq jien f'qalbi, imma li jitlob lil mulej Ġesu jekk jien tassew nemmen, jekk jien tassew Kristjan, jekk jien tassew nemmen fil-persuna ta' Ġesu u mhux f'Ġesu tal-fantasija, mhux f'Ġesu illi huwa s-sodisfazzjon tal-bżonnijiet tiegħi kif qalilna Freud, Feuerbach u Schopenhauer. Allura il-fidi tagħna, dik il-fidi li tmiss l-idejn u r-riġlejn, dik hija fidi tassew fil-persuna ta' Ġesu. Hija fidi prattika, konkreta. U mill-biża' ngħaddu għall-ferħ, mill-biża' ngħaddu għall-ferħ. Sakemm ma messewx ir-riġlejn ta' Ġesu, sakemm ma messewx l-idejn ta' Ġesu, id-dixxiepli baqgħu fid-dubju, baqgħu fit-taħwit, fit-tħassib tal-qalb. Imma meta urihom idejh u riġlejh, meta messew idejh u riġlejh, meta missu idejn u riġlejn Ġesu fil-batut, dakinhar iva, dakinhar il-fidi li ma tibqax fantasija, imma ssir ħajja, issir esperjenza, dakinhar tagħtina l-ferħ. U jkompli Ġesu billi anki jekk kienu ferħanejn sabuha bitqila biex jemnu u baqgħu mistaġba għalilhom għandkom xi ħaġa tal-ikel hawn u huma resqulu qudiemu biċ-ċaħuta mixwija u ħada u kiela qudiemu. Interessanti għax dan il-Vanġelu juri l-emozzjonijiet kollha ta' dawk li jemnu. Ferħ, dubji, taħwit tal-moħħ, tfixkil fil-qalb, l-emozzjonijiet kollha li ngħaddu minnhom aħna li nippruvaw nemmnu fil-persuna ta' Ġesu. U għajnuna oħra biex din ir-realtà, din il-verità ta' Ġesu li huwa ħaj, ikollna esperjenza tagħha hija l-ikla ta' flimkien. Għandkom xi ħaġa tal-ikel hawn li niklu flimkien. Niklu flimkien mhux biss fil-komunjoni tal-familja, fil-komunjoni tad-dar, fl-imħabba tad-dar, fejn hemm verament nistgħu nesperjenzjaw x'jiġifieri l-imħabba tat-Trinità, l-imħabba ta' Alla, il-Knisja li hija id-dar li hija knisja żgħira, id-dar il-familja li hija kif qal il-Ktieb tal-Ġenesi, ritratt tat-Trinità. Imma mhux biss l-ikla li ssir fil-familja tejna nħossu l-preżenza ta' Ġesu, imma fuq kollox l-ikla tal-Ewkaristija. L-ikla ta' nhar ta' Ħadd. Forsi illum iktar minn qabel qegħdin napprezzawha din l-ikla tal-Ħadd. Hekk forsi b'xi mod qegħdin nippruvaw ngħixuha minn fuq il-mezzi tal-komunikazzjoni. Hekk ejjew dan iż-żmien ta' sawm mill-ikla tal-Ħadd, ejjew ngħixuh billi nitħeġġu iktar, billi nixtiequ iktar li jasal dak il-Ħadd, dak il-jum tal-mulej, jum il-mulej, illi fih niċċelebraw l-ikla flimkien, niċċelebraw l-Ewkaristija flimkien, li mhux biss taqadna flimkien, mhux biss tejna nagħmlu esperjenza ta' komunjoni, ta' knisja, esperjenza anke fuq livell soċjali, ma fuq kollox. Tejna nagħmlu esperjenza tal-preżenza ħajja tal-mulej Ġesu. Fil-kelma tiegħu ma ukoll fl-Ewkaristija, fl-Ewkaristija. Ew nitolbuh lil mulej verament biex dan iż-żmien iservina ta' kontinwazzjoni ta' randan, kontinwazzjoni ta' sawma, sakemm il-koll flimkien ninġabru fil-knejjes tagħna biex nerġgħu niċċelebraw l-Ewkaristija. Imbagħad qalilhom
meta kont għadni magħkom. Isu qiegħed jitkellem magħna Ġesu. Isu mhux qiegħed jitkellem ma' dawk li qegħdin jarawh, imma magħna. Meta kont għadni magħkom qedtilkom dawn il-kelmiet. Jeħtieġ li jseħħ kull ma nkiteb fuqi fil-liġi ta' Mosè, fil-profeti u fis-salmi. Imbagħad fetħilhom moħħhom biex jifhmu l-Iskrittura. Ikkallek bdejna bit-talba llum mulej ibgħat l-Ispirtu tiegħek biex jiftħilna moħħna ħalli nifhmu l-Iskrittura. X'inhi l-Iskrittura? X'inhu l-Antik Testament? X'inhu Mosè, il-profeti u s-salmi? Hija l-istennija tal-bniedem. Hija l-istennija fl-istorja tal-umanità, l-istennija tal-ħellies tas-Salvatur, l-istennija ta' dak li kellu jkun il-milja, dak li kellu jagħti sens lill-esperjenza umana, dak li kellu jagħti il-ħajja bla tmiem, dak li kellu jressaq lill-bniedem lejn id-divin, anzi jagħmel lill-bniedem Alla. Ġesu jsir u Alla jsir bniedem biex lilek u lili jgħinna nollew fuq il-livell tad-divinità. Ekku allura dak li jgħid Ġesu, dak li jgħid tal-Lot illi fl-istorja kollha kienu jistennew dan il-ħellies, anki dawk li mhumiex Lot, anki dawk kellhom l-istorja tagħhom. L-istorja tal-letteratura, pereżempju Griega, umanistika antika, l-istorja tal-filosofija, dawk li ma kinux parti mill-poplu l-magħżul, anki dawk kellhom ix-xewqat tagħhom. Anki dawk għandhom storja ta' stennija mod ieħor. U dak li jgħod għall-Lot fetħilhom moħħhom biex jifhmu l-Iskrittura, meta jiltaqgħu miegħu, meta jaraw lilu, jgħodtu kollha lina li maħniex Lot, li ma konniex Lot, li ġejjin minn traduzzjoni iktar Griega, Rumana, iktar tal-filosofija, iktar umanistika. Imma anki aħna għandna l-istennijiet tagħna, anki mis-sirijiet ta' dawk taqbilna kellhom il-bżonnijiet u x-xewqat tagħhom. U lilna wkoll il-mulej irid iwassalna biex nifhmu li dawk l-istennijiet isibu l-milja fil-persuna ta' Ġesu. Isibu l-milja fil-preżenza ta' dak li hu ħaj. U allura jintemm dan il-Vanġelu billi jgħidilhom li jekk kien miktub, hekk kemm fl-Iskrittura u kemm fl-istorja tal-ħsieb, fl-istorja umana kollha, hekk kien miktub. Qiegħed jiġbor Ġesu fi ftit kliem l-Antik Testament kollu ma mhux biss, l-istorja tal-ħsieb kollu tal-bniedem, l-istorja tal-weġat kollha tal-bniedem, l-istorja tas-sodisfazzjonijiet kollha tal-bniedem, l-istorja tal-istennijiet kollha tal-bnedmin. X'hemm miktub li min is-sintesi ta' din l-istorja li l-Messija ibati, il-Messija jagħti lilu nnifsu, jagħti ħajtu, li l-Messija huwa l-bniedem Alla li jħobb, il-bniedem li ġiurina x'inhu il-bniedem fuq l-art. Persuna bnedmin imsejħin biex iħobbu. U meta aħna bħala bnedmin ngħixu l-imħabba fit-tielet jum inqumu. Nibdew mill-lum ngħixu il-ħajja ta' dejjem. X'inhi l-ħajja ta' dejjem? X'hemm jistennina? Hemm jistennina dak li qed nagħmlu llum. Imma fil-milja tiegħu il-ħajja tal-imħabba, dak li hemm jistennina. Il-ħajja ta' dejjem, il-ġudizzju, l-eskaton, dak li hemm wara l-mewt, jibda diġà mill-lum. Jibda diġà mill-lum aħna u ngħixu is-smieħ tal-kelma talla, aħna u ngħixu l-ikla tal-Ewkaristija, aħna u nħallu lil mulej jiftħilna moħħna biex nifhmu l-Iskrittura u immissu r-riġlejn u l-idejn tiegħu fil-batut, iwa dakinhar aħna diġà nibdew ngħixu il-ħajja ta' dejjem li hemm tistennina. U din hi l-konverżjoni li jitlob Ġesu. Din l-indiema għal maħfra ta' dnubiet li jibatna nxandru. Din hi l-ħajja ta' dejjem li aħna ngħixu l-imħabba lejn l-aħwa, l-imħabba lejn Alla, li jissir ħajja ta' dejjem fina. Aħna xogħod ta' dan il-mulejja tina li verament inkunu xogħod ta' din il-ħajja illi jurid jagħtina bħala rigal.
Cristo è risorto, gloria al Signore, e tutto il mondo grida alleluia. Cristo è risorto nei nostri cuori, chi dal suo amore ci separerà. Forse la fame, la tribolazione o l'angoscia, la persecuzione, ma in questo noi siamo vincitori e lo cantiamo con la vita. Cristo è risorto, gloria al Signore, e tutto il mondo grida alleluia. Cristo è risorto nei nostri cuori, chi dal suo amore ci separerà. Una nuova alleanza lui farà, noi saremo il suo popolo, la sua legge nei cuori scriverà, sarà per sempre il nostro Dio. Cristo è risorto, gloria al Signore, e tutto il mondo grida alleluia. Cristo è risorto nei nostri cuori, chi dal suo amore ci separerà. Il suo spirito ci donerà, il coraggio, la parola, il suo nome uniti ci farà. Noi vivremo la fraternità. Cristo è risorto, gloria al Signore, e tutto il mondo grida alleluia. Cristo è risorto nei nostri cuori, chi dal suo amore ci separerà. Sulle strade del mondo intero porteremo la speranza, e con noi lui camminerà. Parleremo del suo regno. Cristo è risorto, gloria al Signore, e tutto il mondo grida alleluia. Cristo è risorto nei nostri cuori, chi dal suo amore ci separerà. Cristo è risorto, gloria al Signore, e tutto il mondo grida alleluia. Cristo è risorto nei nostri cuori, qui dal suo amore